l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq One. Skont studju internazzjonali li għaddu kif ġie ippubblikat l-anzjani f'pajjiżna huma fost l-aktar kuntenti fid-dinja. Dan hekk kif u biss fi 30 pajjiż ieħor madwar id-dinja fejn l-anzjani għandhom livell ta' kuntentizza aqwa minn dak f'pajjiżna. L-istudju bit-titlu World Happiness Report u mħejji mill-Aġenzija Sustainable Development Solutions Network tal-Ġnus Magħquda, il-kumpanija rinomata ta' stħarriġ pubbliku Gallup u ċ-ċentru ta' riċerka għal benesseri fl-Università ta' Oxford fl-Ingilterra. L-istħarriġ xjentifiku ikopri 143 pajjiż u madwar id-dinja inkluż pajjiżna u biss f'9 pajjiż żona euro fejn l-anzjani huma aktar kuntenti minn dak f'pajjiżna. F'pajjiżna il-livell ta' kuntentizza tal-anzjani u ta' 6.4 minn 10 li hu ogħla minn dak f'pajjiżi ġirien bħall-Italja, f'Ċipru u fil-Greċja. L-inqas anzjani kuntenti fid-dinja huma dawk fl-Afganistan. Fil-fatt hemm 60 pajjiż fid-dinja fejn livell ta' kuntentizza huwa inqas minn 5 li jfisser li l-anzjani mhumiex kuntenti. Ta' min jinnota li skont dan ir-rapport il-livell ta' kuntentizza tal-anzjani Maltin kiber sostanzjalment ma' żmien grazzi wkoll għal titjib fil-livell tal-għajxin tagħhom, inkluż bl-investimenti kontinwi fit-tisjieħ tal-pensjonijiet. Fl-2008 il-livell kien ta' madwar 6 minn 10 li ma' livell inżamm fl-2013 minn dakinhar kien hemm titjib ta' kważi 10%. B'mod globali, il-Maltin huma fl-40 post fejn tidħol il-klassifika tal-kuntentizza. Fl-aħħar deċenju kien hemm 75 pajjiż fejn żdiedet il-kuntentizza u Malta kienet wieħed minnhom. Fil-fatt il-livell żdied b'0.4 meta mqabbel ma' dak li kien taħt l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista meta l-livell ta' kuntentizza kien ta' inqas minn 6 minn 10 jew kważi 8% inqas millum. Iż-żgħażagħ ta' pajjiżna għandhom livell ta' kuntentizza li hu marġinalment akbar minn dak tal-anzjani f'pajjiżna f'livell ta' 6.5 minn 10. L-aktar żgħażagħ kuntenti huma dawk fil-Litwanja. L-inqas grupp kuntent huma l-Maltin ta' bejn il-45 u 60 sena b'6.2 minn 10, mentri dawk ta' bejn it-30 u l-44 sena għandhom livell ta' kuntentizza kważi bħal dak taż-żgħażagħ. Għal dawk bejn 30 u 60 sena l-aktar kuntenti fid-dinja skont dan l-istudju huma l-Finlandiżi.